Wara li l-gżejjer Maltin inħakmu minn Malta impatgħu ħafna xita, il-bajt tal-fkieren fil-bajja tal-ġnejna li ilhom jiġu konservati u protetti jinsabu f'possibilità kbira li ma jfaqsux. Nature Trust Malta ħadet passi bil-qoddim sabiex il-bajt ikunu protetti mill-Malta impata li kienet imbasra li tolqot pajjiżna. Net News mar il-bajja tal-ġnejna fejn tkellem ma' Angelique Lofaro li spjegat il-periklu u l-miżuri li tieħdu sabiex jiġu salvagwardjati l-bajt tal-fkieren. Bej il-bieraħ seba' ta' filgħaxija u dal-għodu ġvejna tliet direct hits mill-maltemp. Però mill-bidu tal-ġimgħa aħna tal-ġimgħa l-oħra konna lħaqna l-volontiera għamilna sandbags mad-dawra tal-bejta kollha. Illi waqt il-maltempata għenu immensament għax iddevjaw l-ilma il-barra mill-bejta. Allura l-bejta essaċ li rċevjitu għadik il-xita li ġiet direttament fuq abis. Il-bajja tal-ġnejna għanda safta tafal li se jkunet jilab parti kbira fjek il-bajt tal-fkiren u x-sejkunet isalva jew le. Angelique spiegata li x-tafal jista jkollu effett fatali fuq il-fkiren. Għawek il-problema hi illi taħt il-ramel hemm safta tafal. Illi jekk ikun hemm ħafna ilma jaf iżomm l-ilma u dak imbagħad jekk il-bejta tkun qiegħda merqa fl-ilma, il-fkieren ma jkunux jistgħu jieħdu n-nifs minn ġol bajda. Però suppost milli jidher mill-biraħ llum mhux suppost illi dak l-effett ġara, però ovvjament aħna ma nkunux nafu x'inhu jiġri għaddej taħt ir-ramel. L-inkubazzjoni tal-bajt tal-fkieren idum bejn 50 u 60 ġurnata. Dawn il-bajt ilhom li tbidu 40 ġurnata, jiġifieri suppost fadlilhom madwar ġimgħtejn sabiex ifaqsu, dejjem jekk isalvaw. Fl-aħħar fażi tal-inkubazzjoni l-fkieren ġewwa l-bajt jibdew jiċċalqu. B'hekk Nature Trust kont tista' tanaliżza l-moviment li jindika li jkun wasal biex iseħħ itfaqqis. Il-fkieren minħabba n-natura imorru lejn l-aktar dawl qawwi li ġeneralment ikun ir-riflessjoni tal-qamar fil-baħar. Però t-tendenza hija li f'pajjiżi industrijali u urbani id-dawl tal-qamar ma jkunx l-iktar wieħed qawwi. Angelika għamlet appell lill-pubbliku sabiex jikkooperaw f'sitwazzjoni bħal din. Il-conservation order tidħol fit-tieni fażi tagħha fejn mill-10 ta' Awwissu ħajkun qed jintefa' id-dawl kollu tal-bajja u anke nies li jkunu qegħdin fuq il-bajja għal barbecues jew hekk jekk ikollhom dawl abjad dan ma jistax ikun jidher mill-bejta. Nappell anke minn hawnhekk il-pubbliku kollu li jiġi hawnhekk biex jieħu pjaċir fil-bajja u jagħmel barbecues biex kemm jista' jkun inaqsu anke l-ammont ta' dawl abjad li jużaw. U ovvjament kif ikun hemm xi direzzjoni min-naħa tagħna għax ikun qed isir xi tfaqqis biex huma joqogħdu naqalura jgħinuna anke f'dak il-proċess. L-aħħar darba li faqsu l-fkieren f'pajjiżna kien fl-2016 meta f'Golden Bay faqsu madwar 60 fekruna.